Nilqakom għall-programm Il-Politiku. Illejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' l-Alexander D'Agata li ħadd tkun kontestant tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna. Mela, tgħidilna għalfejn ħadd ikkontesta l-elezzjoni. L-ewwel thank you tal-istedina. Jien iddeċidejt nikkontesta għax bħala persuna involut li nikkomunika ħafna mal-parlamentari fuq emails u nipprova nagħmel ċertu lobbying u qed ninduna li l-enerġija tiegħi u l-messaġġ tiegħi mhux qed jasal. Allura jien iddeċidejt ta' popolin żgħar li jien nagħmel statement. All right, u dan ħatkun qiegħed inti toħroġ fismek jew hemm xi partit ieħor jew forsi fi Samaqda jew ġas bħala persuna indipendenti. All right, fil-passat għax kont ukoll mistieden darba fuq il-programm, kont kellimt ħafna fuq il-vaċċin tal-COVID ġewwa li issa ftit ilu meta l-MP Teres talab biex dan il-kuntratt jiġi espost. Prattikament daw votaw kontra l-MPs insomma u kollox baqa' moħbi. Inti għalfejn dan għadu jinkwetak sallum li hemm dan il-ħabi kollu. Ngħidlek irid jinkwetani immens għax id-deċiżjoni li ħadu biex ivvotaw kontra l-mozzjoni biex tiġi esposta dal-kuntratt jindika ċaru ton illi il-funzjoni ta' demokrazija fl-Ewropa mietet għalija jiena. Allura nħoss li kieku għandi l-opportunità illi nipparteċipa fl-Ewropa nkun nista' nagħmel sem siwi u mhux ikolli blokk jikkontrolla li l-idejat u l-prinċipji biex ma nkunux nistgħu nipprovaw nagħmlu ċerti li l-Ewropa ma tagħmilx ċerti żbalji. Issa inti semmejt li il-ġit redacted, għalfejn ġit redacted il-kontratt. Da bażikament ma jistax ikollok kuntratt jiffermaw il-Kummissjoni u l-gvernijiet tagħna u l-poplu ta' kull pajjiż laqqas għandhom dritt jaqrawha għax hemm qiegħda l-bottom line. Ma tafx Ma tafx fiha issa. Tajlila l-votaw kontrija di, ovvjament votaw kontrija għax jindika ċaru ton il-konsekwenzi tal-iżball tal-COVID. Inti jekk ikollok kuntratt u hemm problemi mingħajr ma trid anke jekk tqabbad persuna legali se jmur fuq line and verse u jara ta' minut it-tort. Min qed jikkrea problemi biex inti tipprova tiddefendi l-individwu f'realtà ara jien għamilt stqarrija issa jien id-demokrazija fl-Ewropa għalija spiċċat. Il-fatt li jiena m'għandix dritt nara x'fih għalija tilfuli id-dritt illi nipprova niddefendi lil innifsi minn dak il-kuntratt. U fuq apparti jekk jinkwetak il-fatt speċi da hemm bħalissa wkoll debates għaddejjin li di Ursula von der Leyen huwa fatt li kienet tibgħat SMS privati l-CEO tal-Pfizer issa dan nafu li sar kuntratt ta' 40 billion minn għalija. Bodri huma flus enormi. Meta diġit mistoqsija għal tisma' l-SMS jien ikkanċellajthom. U donnu waqa' kollox u kollox sieket. Issa, di mhux fil-verità wkoll tista' tkun korrużjoni. Għalija huwa korruzzjoni. Għandha qed tipprova taħbi ir-realtà. Li trid tifhem li huwa importanti li nsemmu illi aħna għandna dritt jew kellna dritt inkunu nafu x'kien il-private talk, chat talk bejniethom u kien hemm bniedem wieħed biss parti minn grupp xkejken li kellu l-enerġija u dan messaġġ nixtieq nibagħtu għal dawk in-nies li jaħsbu li bniedem wieħed biss ma grupp ta' 700 ma jiswa xejn, ma bniedem wieħed biss kien kapaċi l-ewwel nett jagħmel mozzjoni biex naraw dak il-kuntratt li inti semmejt qabel li ġiet redacted li mista taqra xejn. U l-istess bniedem kien li għamel staqsa u għamel ċert li jkun hemm investigazzjoni fuq Ursula von der Leyen. Ġifieri
qed nipprova ngħaddi messaġġ ċar. Taqtawx qalbkom, vera tajt aħna għandna kull ma jkollna ftit MEPs fl-Ewropa, imma ivvotaw, għamlu ċert li jkollhom bniedem tajjeb mhuwiex ikkontrollat minn partiti oħra li hu ma jistax jiżvolġi is-suġġett u jittejbilja mozzjonijiet. U fir-realtà von der Leyen Ursula għandha trouble fir-realtà. U issa għandha trouble in the hierarchy. Spiċċat il-kredibilità tagħha spiċċa kol. Anka mal-grupp tagħha stess. Eżatti. They're backstabbing her. Ekku. U fil-fatt ukoll kon ħansaqsik għax inti nafu Malta xi problemi kellna kbar bil-korruzzjoni u li hu pratikament fawna grey list u dal-affarijiet kollha. Issa dimmen in the street. Jgħidlek mala sewwa kien nagħmlu xi ħaġa ħażina Malta. Nispiċċaw grey list dal-affarijiet kollha hekk. U taliju jibqgħu jaħbuh qisu xejn mhu xejn. Taħseb li di wkoll hija parti għalfejn in-nies naqsu mill-fiduċja f'liju. Fil-vera. U se jkomplu jnaqsu l-fiduċja jingħidlek maż-żmien qatt tisfaxxa jekk ma nqogħdux attenti. Għax għandek raġun jekk hemm affarijiet iridu jissewwew. Mingħajr ma trid inti tisma' u tirranġa, ma jridux jisimgħu laqas jirranġaw. Dan huwa l-punt tiegħi li kieku għandi s-seta li nidħol hemm inkun nista' nagħmel l-almu tiegħi biex dawn l-affarijiet jissemmew. Palma semmit il-bieraħ Anderson. Tkellmet fil-Parlament Ewropej, ipprovat tittejbilja mozzjoni u għatawla l-speaker. Ġifieri fejn se naslu, ġifieri jekk l-Ewropa huwa sistema huwa organizzazzjoni demokratika ma tagħmilx dak l-affarijiet. Inti wkoll spiss issemmi li il-mediċina li tidħol ġol Ewropa għandna naraw li jkunu saru t-testijiet kollha tkun approved wara sensiela kbira ta' testijiet. Naraw li jkunu hekk ġew minn barra l-Ewropa jkunu ovvjament ta' kwalità tajba. Għalfejn taħseb dan huwa fundamentali għall-poplu. U mhux tipo jsadrajna u jew mhux kollox tajjeb. Ma kollox tajjeb ħares fuq l-ispart tkun taf kemm kollox tajjeb. Jekk tħares lejn statistika Maltija, aħna niġu l-ewwel fl-Ewropa fl-imwiet. Għax kellna gvern rrid jagħmel esperiment fuq il-poplu għax probabbilment il-miljuni biex jagħmilha. Ma tax każ biex jagħmel xogħol u xogħol. U għadna nieħdu xi flus għax biex ta' parsi nitalmu fuq il-next pandemic. Ukoll għadhom ġejjin dawk mill. Ma li kieku istituzzjoni li hija trasparenti u tajba anki l-ħu għandha tisma' u tara u tarbel u fid-daw it-trattati li qed jitkellmu jagħmlu ċerti ma jagħmlux repetizzjoni tal-iżbalji li mhux qed issir laqgħa. Laqas il-gvern m'għandu dritt jitkellem, tajli kif jista' jkun m'għandux dritt jitkellem. Qed jitkellmu fuq trattati li aħna bħala pajjiż se niffermaw għalihom u naċċettaw, ma mhux aħna nitkellmu, qed jitkellmu l-Kommissjoni għan-nom tagħna. Issa tinsix il-Kommissjoni mhijiex pajjiż, grupp ta' stati. Inti meta tagħmel trattat, jekk tmur fuq id-dizzjonarju, trattat jgħidlek ftehim bejn ġiex pajjiżi. Ma kif allura il-Kummissjoni organizza titkellem għalina u tarbel il-trattati u laqqas aħna bħala pajjiż għandna dritt nagħtu opinjoni ma tagħmel sen. Kompletament ma tagħmel sen. Inti, Voldri naħseb qed nifhmek sew li kieku tkun elett inti, żgur li ħatħalli il-bniedem jażelu għas-saħħa tiegħu xejn ma jiġi impost la mill-ħu la mill-liju. Irrid jiena inti ħafna x'inhu jiġri fit-trattati li qed jagħmlu. Hemm xi punti li tixtieq forsi talabora. Ma dan huwa punt importanti. Ma żmien iktar ma jgħaddi żmien iktar it-trattata tisir iktar manaġġibbli, il-pajjiżi qed jiftehmu fuq affarijiet fundamentali li huma importanti, imma sal-ġurnata tal-lum nista' nagħmel dikjarazzjoni illi sissa il-ħu qed jieħu l-responsabbiltà li jirrekomanda kumpaniji biex
jippromovu l-mediċina li se jkun suġġerit. Tajjeb? Jiġifieri inti se tgħidli okej, mela l-Gvern Malti meta jkun hemm il-pandemija li ġej, se jitkellem mal-ħu jgħidilhom ara aħna għandna dil pathogens ibnija u Malta, x'ridu nagħmlu issa? Ovvjament il-ħu se jgħidlek mela għandi lista ta' kumpaniji dawn huma n-nies li tista' titkellem magħhom barra minn dal-lista titkellmu ma' ħadd. Jiġifieri x-xjenza tiġi qatlu hekk. Żgur, suppost l-ewwel ħaġa għandek ta' dejjem tistaqsi għal affarijiet ġodda. Ġifieri inti qiegħed marbut ma' kumpaniji li qed jiffinanzjaw il-ħu. Ma dan mhux komuniżmu jiġi. Faxxiżmu? Le, actually Marxism. Preċiżament Marxism. Għalek, daw l-affarijiet huma tal-biża' fil-verità meta n-nies jaħsbu fuqhom x'qed jiġri. Issa wkoll naf li għandek għal qalbek ukoll inti n-newtralità ta' pajjiż. Naħseb kulħadd jafaw il-gwerra tal-Ukrajna, il-gwerra ta' Gaza. Aħna għalkemm on paper għadna neutrali fil-verità pożizzjonijiet ħadna. Threat agreements, eh? Vodri semmi daqsxejn ukoll fuq dawn l-agreements u naħseb hija ċara li l-Gvern Malti ħassajd tal-Ukrajna akkosta kollox għax li hu hekk trid. U fil-verità anka Russja diġà ġibdulna udnejn isma' Volderi. L-ewwel nett Borġ għamel żball meta għamel statement mingħajr ma jagħmel studju fuq l-istorja u ma nixtieqx ngħid kontri għax qed jagħmel xogħlu. Ma tistax tmur fil-pubbliku u tajt affarijiet mingħajr ma tagħmel il-homework u fir-realtà kif qed tajt inti fil-United Nations kasbruh. Mhux qed jagħmel il-homework sew. Issa rigward il-biċċa xogħol tal-Ukraine hemm skopijiet fundamentali, idijiet frazzjoni inviżibbli li jixtiequ jkomplu l-gwerra mentri nafu li fiċ-ċert l-Ukraine mhux siebu. Ma tistax tibgħat gwerra. Fir-realtà Ukraine tilfu ħafna mis-saħħa tagħhom mill-assi anki mill-eliqi. Il-BlackRock għamlu kuntratt mal-gvern tagħhom. Parti minn dil-gwerra ovvjament finanzja ovvjament daw il-kumpaniji kbar biex jinkrejaw the next revolution. A revolution li huwa biex tkabbar soja bean biex tagħmel artificial meat. Ġifieri kollox ippjanat sew. Kollox ippjanat sew. Issa fli hu wkoll qed tiġi diskussa u di ftit nies jafu fuqha forsi nistgħu niftħu daqsxejn għax hija importantissima. L-imbjerka digital currency. Issa ħafna nies forsi jgħidulek huwa għandhom sar Revolut jgħidlek qed inħallas bir-Revolut. Però dik hija wkoll fil-verità digital currency sort of. Mela, inti taqbel li immorru għad-digital currency għax donnu l-pjan. Hemmhekk qiegħed li ma' żmien il-kaxxin qeret. Huma mixjin minn hekk. L-ewwel nett il-gvern diġà qed jaqret il-kax d-dipartimenti. Mhux hekk ċertu dipartiment ma tistax tmur alla forja. Legal tender qasam dom dritt jagħmluha. Imma apparti hekk. Iva, l-ewwel ma nrid nibda qabel ma nitkellem fuq il-digital currency, se nitkellem fuq l-electronic ID. Għax l-electronic ID ġiet moddi minn ġol Unjoni Ewropea u magħha attaċċjaw digital wallet. Issa ġejja d-domanda tiegħek, mela inti se jkollok id-dettalji kollha tiegħek fuq QR code. Issa bniedem hekk ma jafx x'inhu QR code. Nista' forsi nispjega għandi sample hawnhekk. Min ġod il-code, il-QR code, inti ikollok id-dettalji ta' jismek kull jomok fejn toqgħod, x'tip ta' mediċina tuħu, kemm tħallas taxxi. Pratikament ikollok ma sibtux. Isu bħalli ID li għandna Malta, pratikament hemm kollox. Eżatt, kollox. Issa, minn barra meta tiġi attaċċjata mal-electronic money u l-cash se jinaqru eventwalment jisparixxi u rridu ngħidu wkoll il-CDBCs, l-Electronic Money tal-Central Bank Electronic System, ġew moddija minn l-Unjoni Ewropea
U kull pajjiż għandu pilot test, Malta għandha fuq l-edukazzjoni, qed jużaw l-electronic digital transfers għall-edukazzjoni u kull pajjiż fl-Ewropa tawhom l-istess exercise biex f'Settembru jintaqgħu madwar mejda u jitkellmu fuq l-affarijiet li setgħu jkollhom problemi u forsi fuq affarijiet li jistgħu jirranġaw u dan affarijiet. Issa, meta jkollok l-ID tiegħek u il-cash tiegħek inkluż flimkien u ma jkollokx il-cash, physical cash at hand, hemm biża' illi l-gvern jista' jimmaniġġja il-flejjes, il-movements tiegħek minn ġo kont tiegħek personali. Din il-biċċa xogħol tiġà qed issir ġo ċ-Ċina, jiġifieri aħna qed nagħmlu follow suit x'inhu ma jagħmlu ċ-Ċina għax il-World Economic Forum oġobhom illi bħala sampling pajjiż li għamel da żvilupp kbir huwa ċ-Ċina u aħna rridu nagħmlu bħalhom fil-futur fir-realtà. Issa ċ-Ċina jekk tħares lej kif jimmaniġġjawha, ovvjament sistema taħdem effiċjenti, imma trid tkun obbligat li tobdi u ma tgħidx ċerti affarijiet kontra l-istat jew toħroġ xi għediet differenti li jixtieq jisma' l-istat għax jista' bl-social scoring jista' jnaqqarlek jew jikkontrollalek il-ħruġ minn ġol kont tiegħek. Tajjeb, allura tiġi jisek skjaf tas-sistema futura. Voldri da naqblu li din jekk ħassieħ huwa kontroll assolut biex wan ikun jaf kemm qed iddaħħal eżatt flus il-gvern u tonfoq u fiex tonfoqhom. Żgur, dik importanti. Jekk inti se jagħmlu climate change aw climate control, CO2, inse jkollok points system fuq CO2, kull oġġett li tixtri huwa magħmul minn ċertu proċedura li inti tikkonsma CO2. Mhux hekk allura inti kollok statement u dal-statement jindika li wara xahar wasalt qrib li ma tistax tixtri ta' pereżempju. Allura jikkontrolla lek il-kont. Jista'. Mhux qed ngħidlek il-Gvern Malti ddeċida li se jagħmel hekk, imma qed nħarsu lej x'jagħmlu fiċ-Ċina u mingħajr ma trid tgħid mela mixjin fuq triq ġdida. Imma hemm periklu kbir. Imma tinsix huma meta jagħmlu dawn l-iżviluppi jagħmluhom naqra u l-poplu jgħidu le ma jistax ikunu. U le mingħajr ma trid imbagħad tgħid ftit jinaqrulek id-drittijiet tiegħek u d-demokrazija u mbagħad tiġri too late. U tara li Voldri għal-bidu daw in-nies li fl-aħħar mill-aħħar ikunu qed imexxu ibijawna l-prodott vera sabiħ u effiċjenti. U mbagħad once li jeqerdu s-sistemi l-oħra kollha ma jkollokx option oħra ħalli tuża dak, u mbagħad hemmhekk jibdew jieħdu l-kontroll b'mod totali. Mhux hekk jimxu l-affarijiet. Isek meta jkollok kelb tibda bil-mod u tittejnja, anke ħuta. Qabel ma taqbdu titimgħu talfu. Mela inti issir komdu u mbagħad jikkontrolla lek ħajtek jista' jikkontrolla lek eżatti il-movimenti kompletament tiegħek. Diġà qed jgħidu ma tistax issiefer iktar minn darba kull 3 snin. Qed jgħidu wkoll sa 2050 laqas dajsa ma jista' jkollok. Fejn se mmorru? Trid CO2 hija gidba. U ma nistix ngħidha le importanti li semmija għax tiskanta. In-nies ma jagħmlux ir-riċerka tagħhom li kważi inkwetanti. Da CO2 kull men fl-arja 0.04. Allura fuq liema kriterju inti wasal biex tikkonkludi 0.04 jagħmel ħsara l-ambjent. Fuq liema. U qed tagħmel studju ta' se jiswilna biex naslu biex nikkontrollaw studju, x'tip ta' studju xjentifiku hemm. Għax meta tnaqqas is-CO2 qed tnaqqas it-tkabbir tas-siġar, qed tnaqqas it-tkabbir tal-patata. Jiġifieri jkun hemm inqas il-tkabbir ikun inqas aggressiv. U diġà qiegħed għalija baxx is-CO2, Jien meta kont żgħir niftakar kienu jgħalmu skola li għandna bżonn iktar. Kienu jgħalmu. Nambagħad istafna waħda.
Anzi, jekk taqbad Qalu policy, bil-kontra. jekk taqbad policy tkabbar is-siġra m'għandekx problema ta' CO2. Għax is-siġra tuħu CO2 minn ġra l-arja. Hekk tgħix. Isa filter is-siġra, qed tifhem. Issa, inti, jekk tkun għalet bħala MP, ħatibqa' leali lej il-Kostituzzjoni ta' Malta, jew ħatamel dak kollu li jibdew jgħidulek li hu, jew għar minnek bħalħu u organizzazzjonijiet oħra. Mela. L-ewwel net trid nibda b'ta' xejn bażi, domanda verament importanti. Ġien minn ma trid tgħid dejjem il-Kostituzzjoni. Mela, aħna ngħixu f'dinja demokratika. Mingħajr Kostituzzjoni, id-demokrazija tagħna mhijiex soda, għax il-Kostituzzjoni ta' Malta hija ċara u minfassala kien vera, struit u intelligenti. Fija jipproteġi kull bniedem u kull bniedma u anki jiddefendi l-barranin li jgħixu ġo pajjiżna wkoll tajda. Issa, li kieku il-Kostituzzjoni tagħna mhix qiegħda hemm, by majority vote, minority jista' ikollu jobdi. Ġifieri inti jekk jiena qed nagħmillek pressjoni u nneħħilek il-human right, ma nistax illum il-ġurnata għax inti l-Kostituzzjoni jiddefendik individwalment. Tajjeb, ma appena illi aħna tħanna fl-Ewropa, aħna l-Kostituzzjoni tagħna qed inkissruha biċċa. U nispjegalek il-għala. Għax meta jkun hemm trattati u aħna parti mill-Kostituzzjoni tagħna jgħidlek iridu naqblu mat-trattati internazzjonali, trid tara it-tifsila ta' dik it-trattat, allura it-trattat stess jista' jimmina il-Kostituzzjoni tagħna u hemm fejn iridu noqogħdu attenti, hemm ngħidilkom bħala poplu ħbib tagħna. Taħsbux illi billi toqogħdu id-dar qed tagħmlu statement, għamlu l-statement illi tellettaw bniedem li si jiġġieled għalikom. Bniedem jitkellem għalikom, għax fl-Ewropa kull liġi u kull trattat li jsir aħna l-obbligu tagħna li ma nistgħux inkissru liġijiet internazzjonali u dak huwa l-biża' tal-Kostituzzjoni ta' Malta. Li punt semmejt importanti inti, jekk in-nies ħajibqgħu id-dar. Għax hawn donnu minn servej wara li ħoret juri li ħafna nies mhux ma jridux jivvotaw. Però ir-realtà hija waħda li MP xorta sitta ħajta u joħorġu jivvotaw 10,000 jew 200,000. Voltri illum il-ġurnata almenu sissa jinkwetak il-fatt li donnu daw in-nies ma jridux jafu u jekk ħajibqgħu id-dar daw ħajkunu kompliċi li jerġgħu jeleġu prattikament l-istess nies. Kompliċi żgur. Ġiskant nitkellem ħafna nies għax għandhom care in the world. Jikkomplejnjaw li għandhom pożizzjoni ma jitkellem. U jikkomplejnjaw li għandhom gvern il-qasjat qed jagħti kaffa. U fl-istess daqqa qed jgħidu mela għamlu li tridu bija. Għax jinsa noqgħod id-dar. Kważi bla sens, kważi laqas tajt qed jaħsbu sew, mhumiex qed jikkonċentraw sew. Għax inti trid bniedem. Għalmen, ara jiena ġejtaw biex nitkellem għalikom pereżempju, ikkom ma ġejtraw. Dal-programm ma sarx. Allura li rrid ngħid jiena li kieku jiena niġi kieku jien niġi elett u mhux qed nistenna li ttuni 1 jew 2, ma minflok toqgħodu d-dar u xorta se tellettaw l-istess problema, għalmenu għamlu statement. Jiena qed nagħmel statement. Ġejtaw bħala ċittadin normali jinstajt noqgħod id-dar. Għandi x'nagħmel, stajt insifer. Jiena ddeċidejt nitkellem, qed nagħmel id-dmir tiegħi. Jiena kieku nixtieq, jekk huwa possibbli mhux xi effort kbir. Tiddefendu d-dritt tagħkom, għax id-dritt tagħkom huwa l-iktar ħaġa sagra. Ma tistax tgħid ma nixtieqx niekol illum, ma nistax ngħid mela minflok niekol xi ħaġa ta' sustanza, niekol xi ħaġa li mhijiex tajba lija, qed tagħmel deni lilek innifsek hu. U l-istess ħaġa qed tagħmel deni lilek innifsek meta inti tiddeċiedi illi kulħadd korrott. Mhux vera kulħadd korrott, forsi minn 100 ikun hemm 2 tajbin, żgur.
Ma jistax ikun Ma jistax kulħadd, le ovvjament. Jekk tħares lejn Christian Anderson, Kristen Terhes u Christina Anderson u 12 l-oħra li huma jiddefenduna fl-Ewropa, tinduna daw in-nies qed jagħmlu ħafna ġid. U koraġġużi U wkoll. koraġġużi wkoll. Jitkellmu ċar daqs kemm qed nitkellem jien ċar illum, tifhem. Mela, issa domanda oħra. Il-bdiewa ftit ilu għamlu protesti kbar ġewwa Brussels, saret Malta wkoll kienet ilha massir protesta. Żmien. Daw prattikament bdew jipprotestaw. Forsi fil-prinċipju huwa tajba li ma nużawx pestiċidi, naħseb hemmhekk kulħadd jaqbel, però l-argument tagħhom dak kien isma' kif li jenna mhux ħadħalluna nużaw il-pestiċidi mbagħad qed iġibu x-xogħol barra mill-Ewropa li jużaw daw il-pestiċidi. Inti da x'taħseb fuq? Hemm xi pjan li donnu anke l-farming li jridu. Two measures. ċaru. Ma jiena naħseb qed jiġu targeted mill-elite. Kif spjegajtlek fil-gwerra tal-Ewropa rridu juħdu l-art u l-nexxielhom. Zelensky ifferma għamel liġi li jgħaddi l-art lil-BlackRock u Vanguard, l-art m'għadux tagħhom, u l-istess jixtiequ jagħmlu fl-Ewropa. Qed jagħmlu minn kollox biex ħajjithom ikun diffiċli biex aħna mingħajr ma rridu nibdew nixtru prodott li huwa artifiċjali. Huwa dnub għax hemm programm sħiħ fuq ikel artifiċjali u li nista' ngħid irridu noqogħdu attenti illi niddefendu lil-bdiewa għax il-bdiewa huma l-iktar nies li għandna bżonn nagħtu kasom u nibżgħu illi nagħmlu ċert illi ma jitilfux l-istat tagħhom. All right. U fil-fatti tal-bdiewa ġewwa l-Olanda kien wieħed mill-iktar pajjiżi. L-Olanda tipproduċi ħafna ikel, ħalib, daw l-affarijiet kollha. Donnu biex naqqat ma li qed tgħid inti. L-Olanda kienet wieħed mill-ewwel targets li daw għal xi raġuni u ma jġibuha ta' parsi ħadd ma jaf għal xiex, però qed iċekknulhom il-farms u jgħaddu liġi wara l-oħra li prattikament jagħmilha impossibbli li topera. Però taħseb huwa biss għax irriduna niklu ikel mill-laboratorji, da ovvjament hemm sinjuri. Meta daw l-elit jagħmlu deċiżjonijiet u 10 daqqa waħda jekk qed tispara sfuru ma torqod 10. Issa, fir-realtà huma jixtiequ jagħmlu ċert illi innaqsu l-volum tal-produzzjoni tal-ikel. U meta jnaqsu dak il-volum tal-produzzjoni tal-ikel, inti jekk inti parti mis-sistema tal-elit, taf li għandek industrija kbira l-ewwel net, sraqt industrija mill-bdiewa. Sraqtilhom l-eliqit tagħhom u mbagħad qed tagħmel substitute imel fil-proċess biex tagħmel substitute trid tagħmel ċert li n-nies titfaħħom taħt saqajk. Allura ġej mowġa ta' nuqqas ta' ikel. We're very close għax Ukraine m'għadhomx jipproduċu. Russja l-istess. U jżommu ħalihom li għandhom. Jekk daw għamlu strikes kbar għal 6 xhur, hemm nuqqas ta' ikel żgur fl-Ewropa, m'hemmx dubju. Allura iva skop hemm dejjem. Hemm skop wara kollha inħajja. Issa, ixju oħra wkoll li fl-Ewropa tiġi diskussa u ovvjament anke Malta. Hija dik tal-abort. Kellna lil Cyrus Engerer li bressaq prattikament mozzjoni ġewwa l-Ewropa, ovvjament, u jaqbel ma' ħaġa għamelaw, Alfred Santastiena tobifer l-oħrajn ivvutaw kontra. Issa daw iridu li imur kontra wkoll il-trattat li meta firmajna biex tħanna fl għax kellna deroga li nibqgħu nażlu aħna. Da Cyrus Engerer ġiet nejjek minn deroga għax ivvutajna bħala poplu u saqal insomma jrid idaħħal l-abort bħala dritt ġol Ewropa. Foldri prattikament ikun mal-Ewropa kollha bil-fors. Inti, x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq l-abort? L-ewwel nett, jiena bħala persuna, jien laqqas nemla ma noqtol u laqqas jekk hemm xi ħaġa ħajja, laqqas ħuta m'iniex kapaċi.
Qasrit nara ta' tmut f'idejja, tifhem. Jiena għandi żiemes għalija kienu joqtluh, għamilt minn kollox biex nisalvah. Musta nagħmel minn kollox biex nisalva baby. Ġifieri minn naħa tiegħi nagħmilha ċara. Nimponi ma nistax, dak huwa id-dritt tal-individwu jagħmel li jrid. Bħal ma nistax ngħidlek mhux tisraq bil-lejl. La, mhux hekk. Ħażin imma xogħol. Imma jien minn naħa tiegħi musta ngħidlek mhux tisraq, qed nagħmel ħażin. Qed tifhem. Imma rridu nħarsu lej jien għamilt artiklu komedi fatti, jekk tmorru fuq il-blog ta' Simon Merċiqa, tindunaw fejn qed nispjega illi il-wokeizmu qed jagħmel ċert illi jmexxi s-soċjetà mondjali sitwazzjoni fejn in-nies jieħdu deċiżjoni ta' eutanasja, mhux eutanasja, sorry, il-kelma hija fejn tikkontrolla il-bniedem, eugenics. Għal mamlu per eżempju ċina ma kienx hemm il-one child rule, per eżempju, dak forma ta' eugenics. Issa meta jagħmlu deċiżjonijiet simili u inti qed tippromovi illi jkollok inqas trabi jiġu fid-dinja huwa forma ta' eugenics. Daw in-nies ovvjament qed jippromovu il-mara qed jitellawha fuq pedestal, imma meta tħares lejn il-passat. Il-mara għamlula l-istess meta ġelu tpejjeb, right? Kibret status. Tkun bħal raġel. Kabret l-status bdiet tpejjeb u ma qalu li ġdi jista' jkollha l-kanser bis-sigaret. U tant ieħor inħoss illi meta mara tagħmel abort, jiena naf għax kelli girlfriend kienet għamlet abort u li qalt li xi żball għamlet u għadha tbati ħajjita kollha ma tistax mentalment breakdown sħiħ u jkollha titpejjeb il-ħaxixa biex tipprova tneħħi dak l-ġieħ għax qed tara l-oħta għandha tfal u kombinazzjoni qabdet ilha ma' oħta u iktar kienet l-ar iżball. X'qed nipprova ngħid, jien qed nipprova ngħid għamlu li tridu, ma fil-proċess hemm deċiżjoni li qed tuħdu li qed teliminaw il-ħajja u huwa oġġett li ma tistax tiskapolah dak miegħek. U xi darbit will haunt you back. It will haunt you always. Imma anki fuq suġġett ieħor, inti ma taħsib Malta m'għandix growing population, il-gvern m'għandux dritt jipprova jippromovi t-tfal. Mhux qed jagħmel hekk. Anzi. Għaliex il-gvern allura daw in-nisa, għax in-nisa ħafna minnhom jieħdu deċiżjoni xi jkunu jew single mothers, jew jkun hemm nuqqas ta' flus jew għax m'għandhomx dar. Għaliex il-gvern ma jagħmilx programm siwi għan-nisa illi jħallsuhom għax x'inhu mara meta qed trabbi tfal. Isa impjegata wa xogħol. Għaliex aħna ma nolluhomx in-nisa biex ikunu professional mothers. Xi ħaġa diffiċli di. Di fl-Ewropa diġà, fl-Ewropa hu problemi kbar kullum kien bħalissa bil-birth rate u l-Ungerija għamel li jekk ikollok 4 tfal ma tħallas taxxa għal mara. Il-mara foldri fil-verità dawk huma inċentivi li jgħinu biex inti jkollok it-tfal mhux €100 ċek darba. Tajbin. U jista' jagħmel l-istess anke fil-proprjetà gvern, jekk irid, ma jridx mhux se jħalluh. Il-gvern huwa obbligat li jisma' dak li jixtieq jgħid u jagħmel l-entitajiet inviżibbli fil-ħajja, tifhem. Issa hemm fattur ieħor li qed nisimgħu ħin kollu li hu trid li ikonna l-electric cars u mhux karozzi bid-diesel u mhux karozzi bil-petrol. Aw min jgħidlek amma aħjar ifhimni ma noqgħodux inxommu d-diesel, petrol u hekk, fair enough. Però jekk ħanġibu l-electric cars, apparti l-infrastruttura li jkollna nagħmlu nerġgħu nkissru kollox kull maw, Alla jaf kemm ħajġu jiswew. Jekk il-power stations tagħna ma jaħdmux b'enerġija nadifa. Alla da mhux letteralment isek qed titnejjek flok titfal petrol inti ġol karozza. Jitfaw hemmhekk u mbagħad. Jiena naħseb l-ewwel net meta jkollok karozza petrol u diesel it-tnejn li huma organic. Ġew minn source naturali. Ħajt imur naturali. Jiġifieri m'intix qed tagħmel ħsara, se jista' jgħidu xi jridu, ġibu x-xjenza hawn xjenzjati jgħidu dawn l-affarijiet.
Ma ħana assumi li naslu għal situazzjoni li fejn ma jridux il-petrol diesel. Inti għattajt li mingħajr ma trid l-infrastruttura tal-pajjiż irid jirdoppja u jirtripla. Ġek. Imma tikkrea oġġett li mhijiex aħjar mill-petrol u mhijiex aħjar mid-diesel. Jistgħu jekk iridu jużaw H2O, juhdu l-hydrogen mill-ilma. Fil-fatt donna dik qed tkun it-teknoloġija ġdida. That is the next. Imma l-ewwel li nefqu. Sakemm inkissru kollhom kien l-ewwel ikissru lek il-petrol, il-diesel cars. Mbagħad ikissru lek l-elettriku għax qed jaqbdu n-nar u mhix stable. Imma fil-proċess il-pjan huwa illi jmexxuna ġo żoni ta' 15 minutes city. U ġo 15 minutes city m'għandek bżonn karotta, jekk għandek bżonn electric car ikun siwi għax ma tantx ta' malajr, ma tantx trid enerġija. U kważi tista' tuża bicycle. Issa, tista' forsi talabora ftit għax konvent li ħafna minn nies li ma jafux x'inhi tal-15 minutes. City, ħalli ikunu jafu xi nitkellmu. Alright. Jiena id-diskors tiegħi mhux bħad-diskors tan-nies oħra żgur u min qed jismani forsi jieħu daqsxejn interess. Mela, l-Ewropa iddeċidiet bil-pjan tal-United Nations, which is Agenda 30, illi l-art imur lura lejn natural. X'qed nipprova ngħid hawnhekk. Jiġifieri jekk hemm ħafna eliqi u da eventwalment l-eliqi għandhom bżonn ikunu libru minn umanità. Jiġifieri jekk hemm safar jistgħu jgħixu għal rashom, jekk hemm kangaroo jista' jgħix għalih, imma il-bniedem ma jkunx jista' jmur ġo territorji. Issa Malta milux il-Gvern Malti jekk ma jista' jiżbad 3 xhur ilu. Għamel stqarrija f'Għawdex li hemm żona, ikun hemm żona ġis żoni semma, faċċata ta' Kamuna illi huwa żona naturali. Jiena meta nsiefer bid-dajsa tiegħi jmur l-Italja meta mmur ġo xi żona minn daw. La nista' ngħaddi bid-dajsa u laqqas nista' ngħaddi bl-Ankra u laqqas ta' Nom. Ġieri qed nasal għall-pont li kull sena il-gvern irid innaqqar iktar mix-xattana u anki l-Ewropej. Eventwalment qed jimmiraw li 90% ta' pajjiż irid ikun naturali. Għalhekk ġej għal dan l-iskop tal-15 minute city għax se joħorġu n-nies minn ġol kampanja u jgħidulhom issa le, sorry, għax hemm il-liġi inti qiegħed f'żon naturali ma ħadd ma jista' jgħix hemm u d-dar tiegħek iridu nkissru ilek u trid tmur tgħix ġol 15 minute city. Ara x'qed ngħidlek qed nagħmel statement ċara hawnhekk u mhix biex nlaqlaq u l-Kostituzzjoni tagħna jittieħ is-saħħa l-gvern. U nispjegalek il-għala għax jiena hekk mingħajr ma rrid ngħid ma jista' jkun. Jista' jkun għandna sistema ta' trasferiment tal-proprjetà soda daqshekk. Mela, jekk taqra sew fil-Kostituzzjoni ma nafx li mur l-artiklu eżatti, imma hemm artiklu illi jgħidlek il-gvern jekk irid jgħaddi triq minn ġoddar tiegħek għandu dritt, jekk irid jagħmel pjazza ikbar għandu dritt jneħħilek id-dar. Kien hemm każijiet bħal daw f'Malta u saru ma mhux ħafna, imma hemm arrija artiklu li jgħidlek ċar daqs il-kristall jgħidlek il-gvern għandu dritt jagħmel liġi li jista' joħorġok minn ġodarek. Jekk ma jkunu pressati daw il-gvern għax għandhom deadlines li jridu jilħqu mal-Aġenda 30 li se jsir żgur ġifieri għax ħadd mod jitkellem, kulħadd huwa kuntent. Mingħajr ma trid il-gvern se jagħmel li għandu bżonn jagħmel il-liġi. Aħna li trid tkun taf meta tixtri proprjetà m'għandniex superior title tal-proprjetà u m'għandniex allodial title tal-proprjetà. U nispjegalek it-tnejn li huma l-istess ħaġa. Mela, it-title li huwa superior jiġi inti tiġi superjuri mill-gvern. Li la bank ma jista' jħodilek, la gvern ma jista' jħodilek, u laqqas bniedem li għandek ittieħ ma jista' jħodilek, għax inti bniedem probabbilment bniedem speċjali.
Tajjeb, li jeżistu ċertu nies li huma għandhom is-sovranità. Aħna m'għandniex sovranità. Aħna skjavi tas-sistema li kreaw ir-Rothschilds. Qed tifhem? Aħna mingħajr ma rridu naħsbu li għandna il-poter, naħsbu li aħna għandna ħafna flus u naħsbu li peress li ħdimna ħafna ħadd mhu se jmissna. Ma appena l-gvern tagħna jiddeċiedi jagħmel daw it-trattati l-ġodda u jibda jiddejjen għax m'għandux flus, imur il-World Health Bank. Jiddejjen mill-Rothschild, jiddejjen mis-Central Banks. Xi darba oħra daw se jħabtulek il-bieb. Flus ma jiġux mix-xejn. Bħalma kien ġara bil-Greċja ħadu Bravo, portijiet u bravo, bħala rib. bravo, that's a small taster, bravo, fimta l-assari, bravo. Issa, problema wkoll kbira li għaw kemm f'Malta u kemm fl-Ewropa u l-Amerika fil-verità. L-imbirka ċensura jippruvaw bellaw għal-nies li daħlu iktar freedom of speech. Jgħidulek għal-minoranzi. Però mbagħad jużawha biex il-maġġoranza ma tistax titkellem. U ma tistax titkellem qed niġu fuq biżibilju affarijiet. Reliġjon, immigrazzjoni, kważi fuq ambjent, fuq il-familja. Inti dan jinkwitak u jekk tkun ġewwa Brussels se taħdem biex verament ikun hawn id-dritt li n-nies jistgħu jitkellmu mingħajr ma jitfgħu il-ħabs jew tispiċċa l-qorti. 100% se nitkellem mhux nitkellem biss nitħambaq, ma tkun taf. Jiena bniedem nitħambaq, niderkan ta' ma meta nara x'inhu l-pjan, jien nikteb ħafna artiklu, ħa nikteb artiklu partikolari biex tifhmu x'inhu l-pjan se joħroġ within a week. Anyway, għandek raġun, mela qed jikkreaw struttura fejn jgħidu il-kelma hija fact check. Hemm istituzzjoni. Jisom Alla ħadu post Alla li jiddeċidu huma. Dan huma istituzzjoni li huma impjegati mill-istess entità. Allura huma qed jikkreaw sistema illi x'inhu tajjeb għalihom. U dis-sistema ssibhom fuq il-Wikipedia. Outside Wikipedia xejn ma jeżisti. Qed tifhem? Allura, inti jista' jkollok opinjoni, reliġjon, li trid, semmi li trid. M'għandekx dritt tal-opinjoni għax inti m'intix parti mill-ekwità kollha tal-pajjiż. Huma taħarsu lejn l-ekwità. Kull trattat li qed jitkellmu fuqha dejjem isemmu l-ekwità. Allura hekk inti bħala popolin semmislek il-human rights, ma jimpurtax għax inti bniedem wieħed imma qed nissagrifikak biex l-oħrajn igawdu. Da, Stalin għamel eżatti l-istess ħaġa. U però donnu mill-istorja ma nitalmu qatt. History repeat. Għax iħin kollu fodri meta tara x'qed jiġri, prattikament kollox l-istess. Issa, id-domanda ta' qabel tal-aħħar, inti x'futur qed tara l-Ewropa, ovvjament inkluż Malta x'aħna parti mill-Ewropa. Jekk mhux se jittieħdu ċertu deċiżjonijiet ibsin u n-nies ħajintabħu x'qed jiġri wara darhom. Għad irrelevanti tkun xpien jew Labour. It-tnejn huma l-istess fuq dawn l-affarijiet. Mhux hekk. Jiena personalment skont l-informazzjoni li naqra inħoss li l-Ewropa tantx għandha fitur fit-tul. Żgur. Ġifieri se jkun hemm trouble kbir bħalma kien hemm tal-bdiewa, se jkun hemm trouble tas-CDBCs, trouble tas-CO2 emissions, trouble tal-points, tal-social scoring u ħafna trouble mingħajr ma trid il-poplu se jinduna fl-aħħar u se jagħmlu l-istess storbju u eventwalment l-Ewropa hemm ċans kbir li kieku ma jikkonċentraw jispiċċa jisfaxxa inħoss sfortunatament. Issa, mela, immorru għall-aħħar domanda, għala taħseb li n-nies għandhom jivvutawlek fl-elezzjoni? L-ewwel nett naħseb jien hemm ċertu nies li se jivvotaw għall-partit tagħhom. Donki xnajt mhux se jemnuni. U laqas li kieku naħseb jiena jifhmuni mhux se jagħtu l-vot tiegħi. Imma li nista' ngħid biss nixtieq jiena
il-poplu li huwa disgranted, m'għandux fiduċja fis-sistema, jinduna li hemm ċertu nies li huma kredibbli u onesti nħoss li għandhom prinċipji u mhux qed ngħidlek għax għandi l-prinċipji, ma inħoss li lest li niġġieled għal prinċipju, qed tifhem. U anki li kieku għandek prinċipju li tivvota għal-Labour, jiena daqskemm ktibt biex ngħin il-Labour jiena, daqskemm ktibt biex ngħin in-nazzjonalisti. Ma jekk inti tiġi ostracized li m'intix minn ta' ġewwa mhux se jisimgħu lek laqqas. Ma xorta nibqa' sal-ġurnata tal-lum nikteb għax naf li l-kitba tiegħi hemm qiegħda u qatt li kelli ngħid, forsi ma' żmien l-affarijiet jitbidlu. Imma l-importanti li jekk għandek bżonn tagħti l-wan lil xi ħadd li huwa favorit tiegħek għati, 2, 3, kemm trid. Imma tiqafx hemm jekk hemm bniedem jista' jkun bniedem jemmen f'affarijiet differenti minn tiegħi, imma mislek daqsxejn il-kuxjenza tiegħek. Tieħ is-6, tieħ is-7, ma jimpurtax. Jiena hija taw qed nagħmel statement. Xejn iktar ta'. Qed nagħti statement kemm il-Bernard Grek għax jiena niktiblu biex ninformah ċertu affarijiet legali u kemm anki nagħti informazzjoni siwi lill-Prim Ministru. Ġifieri jien mhux għax naħseb forsi differenti, jien ma jaħdimx hekk moħħi. L-importanti li jkun hemm dialogu u mid-dialogu toħroġ sens komun u mis-sens komun jiggwadanja kulħadd. Dan huwa il-programm fejn inħares. Mela nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna l-lejla u nawguralek ukoll għall-elezzjonijiet u jekk Alla jrid imbagħad nerġgħu niddiskutu wara l-elezzjonijiet. Jew forsi jkollna xi diskussjoni qabel ukoll. Iva mela meta trid. Ma nirringrazzjakom tal-li kontu magħna l-lejla u nħeġġixkom biex tkunu magħna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.